Unur sabiħ ġifieri xi ħaġa ma kontx qed nistennija. Ħadd gost għax juri li hard work pays off. L-nominati hija xi ħaġa sabiħa u kemm għall-kumpanija u anke għall-futur tagħna, għall-qudiem tagħna. Jekk nirfu after hours. Ta' ma morru taret nitalmu mill-affarijiet li qed naffaċċjaw, mill-problemi li qed naffaċċjaw matul il-ġurnata ta' kuljum. Naħseb li iva, naħseb li qed jimprovjaw il-kwalità qed titjib bil-ġurnata. Għalina bħala kumpanija huwa onur li qed nerġgħu nipparteċipaw għall-awards u sinjal sabiħ ħafna kemm għall-ħaddiema u kemm għall-klijenti tagħna li l-unur tagħna li naraw il-klijenti sodisfatti bil-riżultati tax-xogħlijiet u nagħmluhom id-designs li huma realtà dak li xtaw.